L-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista taw istruzzjonijiet ċari lid-deputati tagħhom biex ma jikkommettux ruhom dwar il-liġi li tagħmel illegali l-konverzjoni ta' persuni gay. Dan minħabba differenzi li jeżistu fih dan il-partit biex għal darb'oħra l-oppożizzjoni reġgħet qed tastjeni u tkaxkar saqajha dwar id-drittijiet ta' persuni gay. L-iskuża li d-deputati qed jagħtu hija dik li l-liġi qatt trid titressaq il-Parlament. Għadna ma nafux x'inhiex ovvjament il-first reading bissar u allura l-abbozz ma nafx. Għaddu ma pubblikax il-liġi. Il-liġi għadha ma ġietx ippreżentata fil-Parlament. Il-Gvern għadu ma jtejbilja jiex u nixtiequ li jtejbilja malajr. Iżda il-kontenut tal-liġi ilu magħruf mill-15 ta' Diċembru li għadda, il-jum meta tressaq l-ewwel qari u l-abbozz tal-liġi tpoġġa għal konsultazzjoni pubblika. Sempliċiment klikk fuq is-sit tal-Ministeru tad-Djalogu Soċjali il-liġi wieħed jista' jsiba u jaqra. Minkejja dan tal-Partit Nazzjonalista lanqas indenjaw ruhom jiddiskutuha internament. Il-grupp parlamentari tagħna ħajkun qed jiddiskutiha bħalma trid personali. Bħalma trid jiddiskutiha l-grupp parlamentari tal-Partit Laburista. Personali bħala individu għandek opinjoni? Weġibtek. Intant oħrajn li fil-Partit Nazzjonalista huma magħrufa għal ħsibijiet konservattivi tagħhom lanqas ridu il-isnu kelma. Tiegħek dwar il-liġi li tipproponi l-Gvern dwar konverzjoni ta' persuni gay. X'nagħtik, nirringrazzjak. F'din il-liġi l-Gvern qed jipproponi li dawk li jinqabdu jwettqu terapija ta' konverzjoni fuq persuni gay ikunu multati multa sa massimu ta' 5,000 euro jew inkella jista' jintbagħat sa massimu ta' sena ħabs. Il-liġi maħsuba li s-saħħaħ dak li nkiseb f'pajjiżna fil-qasam tal-libertajiet ċivili u biex tagħti iżjed protezzjoni lil persuni omosessuali.